Ryan nista' semmi l-kompetitjiriet ta' diversi linji tal-ajru, tal-Air Malta, tal-EasyJet, ta' Brussels Airlines, anki tal-Lufthansa. Oħroġ, bing! Oħroġ! Perkas id-daħħuna minna u, jek għandek xie problema, oħroġ! Nessuġġieti jena, mux beċati, jek iċċekek, oħroġ, bing, oħroġ il-barra! Ebbek jek pergolosi, għanna s-sapreġġa, oħroġ il-barra! Oħroġ! Maha, hari ini aku ingin balik.